Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Smajtu għadik il-qampina bl-aktar mod qawwi? L-iskola waslet fl-aħħar ġurnata. L-iskola spiċċat. U bdew il-vakanzi tas-sajf. Kemm tkunu ferħani li spiċċat l-iskola intom tfal? L-iskola hija post mill-isbaħ fejn nitalmu naqraw, nikdbu u nsiru nafu ħafna affarijiet ġodda dwar id-dinja. Imma il-moħħ tagħna bħal ġisem tagħna għandu bżonn ftit mistrieħ. U ħafna logħob biex ikompli jikber b'saħħtu. U l-vakanzi tas-sajf huma eżattament dak il-ħin. Għal xarejn saħ, il-kodba tqal tax-xitwa imorru jistrieħu minn ġok ix-xhum. U minn flokhom noħorġu il-malji tal-baħar, il-kpipel tax-xemx u żraben tal-ġiri. Imma, għax ma nkunux l-iskola, ma jfissirx li ma nibqgħux nitalmu. Fis-sajf, nitalmu b'mod differenti ħafna. Nitalmu il-kuluri ġodda meta mmorru f'xi skola sajf biex impinġu nagħmlu l-crafts maħbib ġodda. Nitalmu dwar in-natura meta mmorru għal xi piknik fil-kampanja jew fil-ġonna mal-familja. U nitalmu nomu u nżommu f'wiċċ l-ilma meta noħorġu ma' xi ħadd li jħossibna sal-baħar. Kull ġurnata tas-sajf hija avventura vojta tistenna li timtela. Ġurnata tal-vaganzi tas-sajf waslet fir-razzett. Il-ħbib tagħna tant huma eċitati li lanqas setgħu jorqdu bil-lejl. Inġabru fil-bitħa biex jiddeċiedu x'ser jagħmlu f'dan is-sajf twil u sabiħ. Jien irrid immur skola sajf, tgħid baba b'entużjażmu waqt li tiftaħ il-baskett roża tagħha. Irrid niltaqa' ma' ħbieb ġodda u nitgħallem impinġi bl-ilma u l-pnietser. Baba, b'attenzjoni tpoġġi kaxxa tal-kuluri u fardal żgħir ġol baskett tagħha biex ma tħammitx ħwejjiġa. Tetu jaqbes u jolli jidu. U jien nixtieq nagħmel ħafna picnics, kull darba immur post differenti mal-familja taħt is-siġar fil-kampanja. Tetu jaqbad il-basket blu tiegħu u jdaħħal fih żewġ panini mimlijin, tuffieħa kbira ħamra u fl-ixkun ilma frisk. Kika tgħidilhom li biħsiebha tmur tom għax il-baħar tħobbu ħafna. Jien, irrid immur nom u nitgħallem nodos, tgħid Kika waqt li tippakja malja u xugaman kbir ġol baskett l-isfar tagħha. Imbagħad tersaq Zizi. Il-baskett tagħha kien diġà mimli. Tafu xiex, dan is-sajf huwa twil biżżejjed biex nagħmlu dan kollu flimkien. Imma f'kull avventura li mmorru qatt ma rridu ninsew dawn it-tliet affarijiet importanti: in-nuċċali tax-xemx, il-kappell u l-krema tax-xemx jew sunblock. Il-basktijiet tagħhom issa lesti u l-avventuri tas-sajf tagħhom jistgħu jibdew. Tfal, tafu xi żmien hu? Iva, waslu l-vaganzi. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Xi tħobb ramel jew blat, ejjew ħanixtru ġelat, xi ġmiel il-baħar tal-ġen, ġib l-umbrella ħalli nistken. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Attent li ma tmixxi brama, tagħmilx ħafna ħin fi sħana, ixrob l-ilma żomm fid-del, dejjem ilbes xi kappell. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu.
Ejjew ħanibnu kastell, kemm hawn bebbux u artzell. Ejjew ħanozzu sal-qiegħ, ara ftit kemm affarijiet sbieħ. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġran itwal. Daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Tfal, fis-sajf hemm ċertu affarijiet li huwa importanti ħafna li jkollna fil-basket. Minħabba sħana hemm bżonn li nieħdu ħsieb saħħitna. Hawnhekk għandi xi oġġetti li joqogħdu fil-basket ta' wara dari. Tridu xtejnuni nara li huma l-iktar importanti għal dan iż-żmien. L-ewwel oġġett huwa ktieb. Dan nista' nżommu fil-basket? Iva mela, importanti li nżommu ktieb magħna biex inkomplu naqraw anke meta ma nkunux l-iskola. Issa jmiss din ix-xalla, din iżommna sħan. Ma naħsibx li hemm bżonna matul dan iż-żmien u x'hekk. Ekku, din perfetta għal żmien ix-xitwa mhux issa. Issa għandi l-krema tax-xemx, bl-Ingliż ngħidulu sunblock. Dan importanti ħafna biex jipproteġina mix-xemx qawwija li jkollna. Taħsbu li għandna nitfgħuh fil-basket? Iva, u kif ma għandna mmorru mkien mingħajru. Proset tfal. Il-vaganzi tas-sajf mhumiex biss mument biex nistrieħu mill-ħidma tal-iskola. Huwa żmien perfett biex noħolqu l-isbaħ memorji mal-familja, niskopru passatempi ġodda u ngawdu żbuħija tan-natura tagħna fil-Gżejjer Maltin. Kull jum bla skola jista' jkun mimli avventuri żgħar jekk tiftaħ għajnejk u tuża l-immaġinazzjoni. Ciao ciao! ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu